Biex tkompli tikseb reputazzjoni tajba hemm bżonn li l-Borża ta' Malta tespandi s-servizzi tagħha fuq livell internazzjonali. Dan ifisser li Malta għandha jkollha rwol attiv fis-suq finanzjarju internazzjonali. Il-Prim Ministru Joseph Muscat għal dan meta għamel żjara ta' korteżija fil-Borża ta' Malta flimkien mal-Ministru tal-Finanzi Scicluna. Il-Prim Ministru saħaq li kien meħtieġ li anke f'dan il-qasam iridu nesploraw il-possibilitajiet sabiex jiġu attirati kumpaniji barranin biex dawn jużaw is-servizzi li soffri il-Borża ta' Malta. Il-Prim Ministru qal li fi żmien qarib huwa se jżur l-Iżrael bilan li jkompli jsaħħaħ ir-relazzjoni ta' bejn iż-żewġ pajjiżi. Meta tkellem dwar il-pensjonijiet, il-Prim Ministru sqar li fi żmien li ġej, il-Gvern kien se jintroduċi l-iskema tat-tielet pilastru li permezz ta' tfaddil minn kmieni wieħed ikun jista' jingħata pensjoni wara l-età tal-irtirar. Min-naħa tiegħu il-Ministru tal-Finanzi saħaq fuq il-ħtieġa ta' trasparenza fis-settur finanzjarju. Biex wieħed li jġemma l-flus jafdhom f'istituzzjoni li biex jimmaneġjahom, irid ikun hemm informazzjoni kollha totali, m'hemmx ħabi ta' xejn. U għalhekk din qegħdin iktar ma morru l-qoddim, ir-regolamenti dejjem jiżdiedu biex dawn l-istituzzjonijiet u anke l-stock brokers u anke l-kumpaniji innifishom kwalinkwa ħaġa li jagħmlu jridu jkun ċara, jkun magħrufa minn kulħadd biex tgħin u tinkoraġġixxi biex min jibqa' jġemma u jinvesti fuq l-stock exchange dejjem jiżdied. Iċ-Chairman tal-Borża ta' Malta Paul Spiteri qal li din l-istituzzjoni qed tagħti l-kontribut tagħha lejn it-tkabbir ekonomiku u qiegħda taħdem b'suċċess biex jiżdied il-kapital waqt li tipprovdi suq sekondarju trasparenti u regolat.